Wara li fl-aħħar jiem laqda Doctors for Road Safety appellat lill-Gvern sabiex iħares l-aqwa standards ta' sigurtà waqt li jkunu qed jinbnew it-toroq, u wara l-inċident traġiku fit-triq Buqana li sewwa l-ħajja ta' omm u bintha, qed ikompli jikber it-tħassib min-numru ta' sewwieqa li ta' kuljum qed isibu ma' wiċċhom barrikati, toroq b'dawn mitfi u żoni li litteralment saru sit ta' kostruzzjoni. Fil-fatt ħafna huma mħassba li jista' jseħħ inċident ieħor kbir bejn San Ġwan u n-Naxxar fit-triq il-Balal. Dan għaliex il-karreġġati ta' din it-triq qed ikunu mibdula kontinwament b'detriment għas-sewwieqa li jagħmlu użu minn din it-triq u li jinsabu f'sogru akbar li jkunu involuti f'inċident ta' traffiku. Dan għaliex ħafna drabi ma jkunux marfa bit-tibdil li jkun sar u diversions li jinbidlu minn ġurnata l-oħra. Wara l-inċident tal-Mosta, is-saf tal-Balal tpoġġew barriers tal-konkos minflok dawk tal-plastik li kienu ilhom hemm għal diversi xhur. Wieħed mal-ewwel jinnota li fit-triq li tagħti għar-roundabout tal-Balal hemm dlam ċappa u dan qed itellef lil bosta sewwieqa filwaqt li s-sinjali tat traffiku li hemm mar-roundabout mhux qed ikunu ta' għajnuna. Diversi sewwieqa ilmentaw ukoll li hemm nuqqas ta' infurzar min-naħa tal-pulizija li jikkontrollaw it-traffiku. B'nies li tkellmu magħna jinsistu li anke hawn qatt nisimgħu b'xi waħda kbira. Dawn ix-xogħlijiet ilhom għaddejjin mis-sajf li għadda, suppost illi tlestew qabel il-bidu tas-sena skolastika, iżda d-deadline inqabżet. Imbagħad suppost lestew f'Novembru, anke dan it-target inqabeż. U wara, il-Ministru Ian Borg kien qal li se jitlestew sal-bidu tas-sena, iżda żgarra wkoll biex issa tħanna f'April u x-xogħlijiet għadhom nofs leħja.